Fl-aħħar jiem tħabbret il-mewt tal-imprenditur Malti Viktor Mizzi li 32 sena ilu kellu sem importanti kifen ma' 56 tifel u tifla li kienu sfaw vittmi tal-inċident ta' Ċernobil. Id-diżastru ta' Ċernobil kien seħħ fis-26 ta' April tal-1986 bl-esplużjoni tal-impjant nukleari fl-Ukrajina twassal għal mewt ta' 31 persuna u madwar 15 oħra li kienu mietu fis-snin ta' wara b'mod indirett. Min barra dan hemm ukoll ammont ta' persuni oħra li twildu b'deformazzjonijiet jew sofrew mart minħabba radjazzjoni waqt li 20,000 persuna kienu ġew evakwati minn djarhom. Fost dawn Igor Pavlovets li twilet bit waħda u b'deformazzjoni f'saqajh li waslet biex dawn ma jiżviluppawx kif suppost. Meta Igor kellu 6 snin iżda b'ġisem id-daqs ta' wieħed ta' 3 snin u kien jgħix f'dormitorju ma' tfal ferm iżgħar minnu. Il-Malti kien iltaqa' ma' dan it-tifel u l-istorja tiegħu impressjonatu u xprunatu biex ikompli jgħin lil dawn it-tfal. Kien hawn li beda l-kampanja Chernobyl Children Lifeline bil-kollaborazzjoni tal-ġurnal Ingliż Daily Express, kampanja li waslet għat-tixrid tal-informazzjoni dwar il-vittmi tat-traċedja ta' Chernobyl u fuq kollox għal ġbir ta' donazzjonijiet tantutli biex dawn iż-żgħażagħ u rġiel bi problemi ta' saħħa setgħu jingħataw tama mill-ġdid. Fost dawk li kien hemm lill-istess Igor li dejjem kellu x-xewqa li jkollu t-tieni id u li Viktor għamel minn kollox biex jakkwista lu waħda prostetika. Mhux biss għamel minn kollox biex mill-Ukrajna iwasslu sar-Renju Unit, iżda saħansitra sablu lil Barbara u Roy Bennett biex isiru l-familja ġdida tiegħu. Impressjonat bid-tbatija ta' dawn it-tfal, Mizzi li kien irtira kmieni fl-età ta' 48 sena baqa' jaħdem bla qiegħda biex jorganizza vjaġġi ta' mistrieħ lejn ir-Renju Unit għal madwar 56,000 tifel u tifla affettwati mir-radjazzjoni tal-inċident ta' Ċernobil. Hemm ukoll biex ħafna minn dawn it-tfal jistudjaw fl-Ingilterra. Grazzi għal Viktor, Igor iltaqa' mal-ġenituri tiegħu, ġablu ċ-ċittadinanza Ingliża u lum il-ġurnata żewweġ għandu 3 tfal waqt li jmexxi intrapriża tiegħu. Sfortunatament Viktor Mizzi miet fl-età ta' 84 sena wara battalja ma' kanċer fil-fwiet. Matul is-snin, grazzi għall-organizzazzjoni li waqqaf għadda tunnellati ta' mediċina, ikel, ġugarelli u ħwejjeġ lejn il-Belarus, il-pajjiż li l-aktar irċieva r-radjazzjoni ta' Ċernobil. Dan apparti li fil-pajjiż saru diversi proġetti biex ikunu mejjuna il-foqra.